L-Assoċjazzjoni tal-Istabilimenti tal-Catering laqat il-proposta mill-manifest tal-Partit Laburista li talloka 30 miljun euro għal restoranti f'pajjiżna biex jinvestu f'aktar titjib ħalli joffru esperjenza ta' kwalità ogħla lill-klijenti. Il-proposta mħabbra l-ħamis mid-Deputat Prim Ministru Ian Borg f'San Ġiljan tara li kull restorant jista' jkun eliġibbli għal massimu ta' 300,000 euro biex jagħmlu t-titjib fil-prodott, it-taħriġ tal-ħaddiema u r-rinnovar tal-istabbiliment tagħhom. Lejs qalet li din l-għajnuna mill-aktar meħtieġa b'konformità anki mal-Viżjoni Malta 2050 li tesiġi li pajjiżna jkollu turiżmu ta' kwalità ogħla u tasal b'riżultat ta' dialogu sostnut. Komplet li f'industrija li baqgħet tara tkabbir b'saħħtu fl-aħħar snin, l-operaturi wkoll qed jiffaċċjaw sfidi dejjem jiżdiedu u hi repututament enfasizzat favur miżuri simili ta' appoġġ biex in-negozji jkomplu jinvestu fil-kwalità, l-innovazzjoni u l-kompetittività. Għaldaqstant lej stenniet li tali appoġġ propost mill-Partit Laburista fil-manifest elettorali tiegħu u mill-aktar mill-quħ u qed jasal fil-ħin propizju waqt li tħares il-qudiem għal iżjed kollaborazzjoni mal-awtoritajiet, partikolarment tal-fatt li l-gastronomija llum tilab ir-rwol ċentrali fl-esperjenzi turistiċi offruti f'Malta u Għawdex.